Għal sena oħra l-Gvern qiegħed jalloka 730,000 euro biex studenti fil-post sekondarja u l-edukazzjoni terzjarja jibbenefikaw minn skema li tagħtihom esperjenza ta' xogħol fil-qasam tat-teknoloġija u l-informatika. Dan il-programm jitmexxa mill-Aġenzija tat-Teknoloġija tal-Informazzjoni Maltija l-MITA u s-sena l-oħra ra 380 studenti jieħdu esperjenza fid-dinja tax-xogħol. Dawn fost oħrajn ħadmu tħallsu fis-sajf iżda anke fix-xitwa f'entitajiet pubbliċi u anke privati. Owen Sherry ta' 21 sena huwa student tal-MCAS iżda qiegħed jiddakkar ukoll b'esperjenza sewwieqa fil-MITA. Użajt teknoloġija, emerging technology li qed tintuża llum il-ġurnata u allura anke fix-xogħol wara l-SPP u l-placements u hekk ħan niġi iktar aware ta' dik it-teknoloġija li teżisti u ħan użaħħa anke fil-xogħol tiegħi ta' kuljum. Għalli huwa qiegħed jaħdem fir-robotika. Microcontrollers hija computer, moħħ ta' computer bażikament li ttieħed istruzzjonijiet xi jagħmelhomlok u 3D printing huwa meta tkollok materjal tal-plastik jiġi meħlul u jiġi printjalek affarijiet li jkunu solid. Ġifieri toħloq oġġett inti li taħseb moħħok tista' toħolqu. Fiż-żjara li għamel fil-MITA s-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-Ekonomija Diġitali Clayton Bartolo qal li dan huwa programm importanti mhux biss taż-żgħażagħ imma anke għall-industrija tat-teknoloġiji l-ġodda. Qegħdin nivvotaw xejn inqas minn 730,000 euro fejn dawn ser ikunu qegħdin jitqasmu fuq numru ta' studenti illi jistgħu jiksbu esperjenza tax-xogħol kemm fis-settur privat, kemm fis-settur pubbliku u anke flimkien ma' NGOs. U għalhekk jiena nħeġġeġ kemm lill-istudenti sabiex japplikaw u anke lil daw il-persuni l-oħra, il-settur privat, pubbliku u l-NGOs sabiex huma jkunu jistgħu anke jibbenefikaw minn dawn l-istudenti. L-applikanti ta' din is-sena se jkollhom ukoll l-opportunità li jattendu żjara barra minn Malta għand kumpaniji ġiganti fil-qasam tat-teknoloġiji. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.